Il-program li għan kun għet n-nidu huwa parti minn proċess imsejjes fuq tliet punti prinċipali: eċċellenza artistika, ħidmiet iktar bisħieħ mal-komunitajiet u gruppi differenti, kif ukoll iktar kollaborazzjonijiet internazzjonali. B'staġun mimli u miżawd b'attivitajiet il fuq minn 400, ħankun qed nibnu viżjoni fejn spazju kreattiv ikun ta' bil-ħaq il-qalba tal-kreattività.